Jien minix ta' nsegwi l-futbol. Issa fis-sajf il-Liverpool ta' ma tinix torta. Għax mort nara loba, kien inni. Tumans kollox. U kif bdejt nara l-loba kien hemm il-Liverpool u kien hemm dak il-goalkeeper, Elizim Becker. Marra snu bis-sajf fuq il-Liverpool. Mbagħad xin jaqbdu b'żewġ idej. Ġejja. Ma jbellaħni, jaħtaf, Aħna kena players bieħ ta' Beckham per eżempju. Imma mhux daqs Elizin ta' Elizin kif jitfawlu fil-baxx kif jinżel għalih marra slu. U min jogħġbok iżjed? Xieġifieri min jogħġbok? Ebek semmejt li tal-preistorja, issa ta' żmien. Issa kiber. Għax skontu l-iktar player li joġobni ever huwa Giggs. Ryan Giggs. Giggs imma bħala plejer jew bħala żbuħijiet. Le, bħala player. Ora, sibt li ħbad rasek. Ma nifhimx. Imma bħala fl-irġiel.